fid-Dar ċentrali tal-Partit Nazzjonalista fetħet il-bibien għal diversi persuni li pparteċipaw f'attività soċjali li kienet waħda ta' suċċess u li ġibdet attendenza numeruża ferm. Il-Gżborġ attenda għal din l-attività u nnota l-entużjażmu u l-enerġija pożittiva ta' dawk preżenti u sqar li l-Partit Nazzjonalista beda kapitlu ġdid. Il-kapitlu tar-rebħa u tenna l-Partit Nazzjonalista għandu bżonn l-għajnuna u l-kontribuzzjoni ta' kull faxxa tas-soċjetà mill-kbir sa' għalhekk ħeġġeġ lil kulħadd biex jagħti l-kontribut tiegħu nhar il-ħadd waqt il-maratona ġbir ta' fondi. Din l-attività soċjali kienet parti mill-attivitajiet li qed isiru fid-Dar ċentrali brabta ma' żmien tal-miliet. Għal din l-attività attendew ukoll il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Elix Periċi Kalaxxone u Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Charles Bonello li tkellmu ma' dawk preżenti fejn irringrazzjawhom tal-appoġġ kontinwu tagħhom lejn il-Partit Nazzjonalista. Attendew ukoll diversi kandidati tal-Partit Nazzjonalista.